Kif inti l-ewwel net, nispera li tajjeb jew tajba, illum ħansemmi ftit affarijiet illi jekk ma tagħmilhomx jew jekk ma temminhomx diġà ħatamel pass il qudiem. Jekk ma temminhomx u jekk ma tagħmilhomx ħatamel pass il qudiem. Ġifieri kultant nintilfu fuq x'suppost nagħmlu. Meta x'mhux suppost nagħmlu jew x'l-aħjar ma nagħmlux ħajjejna ħafna wkoll. L-ewwel ħaġa illi jekk nemnu li bil-forsi rid nikol kull 3 sigħat, ara dak kemm ħajillimitana. Illi jien ħanħossni illi Alla ħares xi darba jew oħra kilt wara 4 sigħat pereżempju għax il-metabolizmu slow jajtu, gidba. U approvat riċerka wara riċerka, xjenza wara l-oħra, illi mhuwiex inti kemm il-darba tikol fil-ġurnata li jgħod tiġifieri il-frekwenza, imma x'tiekol u kemm tikol l-aktar li ħajkollu impatt. Terġgħu tajt qed isibu vantaġġi kbar għal min bħali l-ewwel wieħed u ħafna membri oħrajn u ħafna nies illi naf jisegwu dak li jgħidulu intermittent fasting fejn apposta inti ħad tkun qed tagħmel bejn 12 u 16 siegħa konsekuttivi illi fihom waqt illi toqgħod lura mill-ikel tixrob ilma still, ilma sparkling, kafe iswed, ta' iswed, bażikament xorb ta' bla kaloriji. Jiġifieri nevitaw anke f'dak il-perjodu il-ħalib u it-sokkor fost l-oħrajn. Issa, għal iktar dettalji tista' anke tfittex videos oħrajn li għandna dwar l-intermittent fasting mhux l-iskop dan il-video, però l-iskop huwa li ngħidlek illi mhux vera li trid bil-forsi jkollu 3 sigħat jekk inti tixtieq illi timmaniġġja il-pace tiegħek u x-xaħam żejjed illi forsi tixtieq illi tnaqqas minnu. Dik number 1. Number 2, mhux vera laqqas tagħmel l-exercise kuljum. Waqt illi ideja tajba li nagħmlu exercise illi speċjalment huwa dak li jgħidulu resistance training, jiġifieri eżerċizzju li qed ninvolvu l-weights, jew inkella qed nużaw ġisimna bħala weight pereżempju, illi ħalli ħafna benefiċċji, mhux sempliċiment biss biex nollu l-metabolizmu u bekk naħarqu aktar xaħam, imma da ħajżomna aktar flessibbli, aktar mobbli, aktar b'saħħitna, ħantejbu l-kwalità tal-ħajja f'ħafna aspetti differenti, inkluż anke fl-irqat u fil-moods tagħna fost l-oħrajn għax anke nkunu qegħdin innaqsu l-istress. Però kull eżerċizzju għandu l-benefiċċji tiegħu, resistance training għall-iskopijiet tagħna jidher li huwa wieħed mill-aktar illi għandu benefiċċji. Ħrafa oħra li titgħamel l-exercise għax-xemx. Mhux vera li iktar ma tereq iktar qed taħraq xaħam, dak huwa ilma illi ħireġ u anzi iktar ma titlef ilma aktar importanti li tixrob ilma. Jiġifieri billi nittrenjaw nagħmlu l-exercise fis-sħana u fix-xemx essaċ ma ħangawdu xejn long term, anzi jista' jwassalna għal ċertu dehydration, jiġifieri dik ħrafa wkoll. Ħanara li ma ninsa xejn, hemm min jgħidlek m'intix tonqos għax m'għandekx willpower, m'għandux jaqsam xejn. Jien naf nies motivati ħafna, jafu xi jridu, iriduha bis-serjetà, imma anke minħabba l-ġenetika għalihom hija itqal minn ħadd ieħor biex jaraw ċertu progress. Jaraw il-progress tagħhom aktar bil-mod. Mhux ma jarawx riżultat, jarawh aktar bil-mod. Għax wara kollox din hija xjenza. Jekk inti ħadd ħsieb ċertu fatturi bħal pereżempju il-bioloġija, mela aħna ħanaffettwaw il-bioloġija tagħna, dak li nagħmlu, dak li niklu, kollu ħajaffettwa anke l-ġisem kif jirrispondi għal dak li qed isir. Semmejna l-ewwel l-intermittent fasting, kemm ħajjin biex pereżempju iżomm minna l-livell tal-insulina baxx. Għal daqstant, diment li persuna ma tieħux l-insulina bħala mediċina, il-bqija tagħna aħna kollha kemm aħna, apparti ħana ġa nirrepeti min jieħu l-insulina, għax dak il-każ min jieħu l-insulina importanti li anzi ma jsumx, tajjeb, però mill-bqija meta aħna insumu meta ngħidu bejn 12 u 16 siegħa. Jiena ħana stjeni mill-ikel u minn dak ix-xorb li fih it-sokkor u anke ħalib, hemmhekk qed inżomm l-insulina baxxa u dan qed jippromuovi f'ġismi illi jiena nkompli naħraq aktar xaħam żejjed. Tajjeb, jiġifieri fih ħafna vantaġġi anke ta' saħħa u apparti minn hekk anke biex intawlu iż-żmien u l-kwalità li aħna ngħixu bħala snin ukoll. Issa min jgħidlek no pain no gain, ħrafa oħra jekk inti muġuħ jew muġuha m'għandekx għalfejn tagħmel exercise dak il-ħin jew dakinhar. Anzi, kemm importanti illi jekk inti muġuħ titkellem ma' fiżjoterapista, iktar milli ma' tabib, ħan nirrakkomandalek fejn jidħol uġieħ tal-exercise speċjalment ma' fiżjoterapista, ħalli jagħtik parir sew. B'kull rispett lejhom naf ħafna tobba li jagħmlu ħafna ġid, hemm oħrajn illi għal kull raġuni jgħidulek mur imxi jew murhom.
Ħu second opinion, kellem daqsxejn mal-fizjoterapista tiegħek. Dak il-persuna studja gradwa fuq hekk u jista' jigwidak aħjar għall-injuries jew għall-uġieħ illi għandek inti. Għax le, il-mixi u l mhuwiex is-soluzzjoni għal kollox kif hawn min jagħtina jew jipprova jagħtina l-impressjoni. Imma il-kelma no pain, no gain hija ħrafa. Jekk inti muġuħ jew muġuha jew b'dak li qed tagħmel qed tweġġa' ieqaf immedjatament. Effort huwa tajjeb, pain mhuwiex tajjeb assolutament. Mela, dik kellimni jew kol tal-aħħar u waħda kbira di. Min jgħidlek illi il-weights huma għal bodybuilders. Tajjeb mela jekk inti ħatuża l-weights ħatimbena anke jekk inti mara. Ħrafa totali. Jistgħu jgħidulna l-bodybuilders stess x'tip ta' diti speċjali għandhom huma, il-volum l-ammont ta' ikel li jiklu u anke it-tip ta' training intensiv li jagħmlu apparti affarijiet oħrajn biex huma jispeċjalizzaw fl-isport tagħhom. Serraħ rasek, sinjur, sinjura, illi jekk inti target tiegħek huwa biex titla fix-xaħam u biex iżżid it-toning, il-weights ħajjejnuk mhux ifixkluk u m'intix ħatiġi tidher qisek bodybuilder jekk ma tixtieqx. Ħadd ma jiġi qisu bodybuilder bi żball. Di importanti ħafna illi nifhmuha għax dak li semmejna li jgħidulu resistance training jagħmel ħafna u ħafna u ħafna ġid u b'dawn il-ħrejjef nistgħu nagħmlu ħafna iktar ħsara milli ġid. Mela, round up ta' kollox, memx għalfej tikol kull 3 sigħat, memx għalfej titrenja fix-xemx, memx għalfej illi inti titrenja ta' kuljum, xi ħaġa li forsi ma tantx semmejnija. Kemm jgħinek anzi jekk inti tipprogramma illi tgħid ħanikol bej wieħed u ieħor fi 8 sigħat fil-ġurnata u l-ideali is-16 il-sigħa l-oħra jew tal-inqas bejn 12 u 16 jingħaqad nieqes mill-ikel waqt li żitt fl-ilma, waqt li żitt forsi fit-te, fil-kafè iswed, nerġa' ngħid bla zokkor u bla ħalib. U kemm importanti illi meta għandna l-uġieħ nieħdu parir ta' fiżjoterapista mhux inkomplu nżidu mal-uġieħ u biex anka nsemmi punti ieħor tal-aħħar m'hemmx għalfejn tagħmel l-exercises ta' kuljum, ħrafa li trid titrenja kuljum. Anzi, jekk nagħmlu mqar nofsija kollox, minn tal-inqas darbtej fil-ġimgħa. Idealment forsi anka 3, bħalma nagħmlu aħna A New Better Life mill-istudju tagħna n-naxxar. U saħan setra għandna anke ħafna membri li jsegwu sessions tagħna online live mid-dar tagħhom fuq Zoom jew jagħmluhom recorded fi x'inhu komdu għalihom nofsija sura ta' nies imqagħad darbtej fil-ġimgħa. Idealment forsi 3 jew 4 ħajjati riżultati tajbin meta akkumpanjat bi pjanta li kell sura ta' nies. U x'inhu pjanta li kell sura ta' nies mhux ibbażat fuq xi diet food. Tajjeb, ġifiri da xaġa pakjata li għajdlek dan ikel ta' dieta, ma meta jkun ikel naturali. Iktar mu qrib in-natural, iktar mhuwiex ġobot jew ġo pakkett, iktar normalment huwa aħjar. Immorru għall-ikel naturali fil-gżira tagħna imbirkin b'ħafna ikel mediterranju jekk irridu, tajjeb, dan ħajamlilna ħafna ġid mhux għad-dera biss u kontra x-xaħam biss, imma tajjeb ħafna għas-saħħa tagħna u tal-familja tagħna. Nawguralek il-ġid. Jiena Mattejus Grasso minn A New Better Life.